Fl-2013 id-dejn tal-pajjiż bħala perċentwal tal-prodott domestiku gross kien kważi laħaq is-70%. Illum il-ġurnata wara pandemija u gwerra fl-Ukrajna, dan il-gvern irnexxielu jniżżel id-dejn għal 54% tal-prodott domestiku gross. Dan qaluh il-Ministru Clyde Caruana u s-Segretarju Parlamentari Andy Elul waqt konferenza tal-aħbarijiet li fiha tkellmu dwar kif miżuri rivoluzzjonarji bħal childcare b'xejn li ssarra fi frankar ta' 5,000 euro għal kull familja, it-tnaqqis mhux f'daqqa tal-benefiċċji soċjali għal min jibqa' jaħdem, l-in-work benefit u numru ta' miżuri oħra li qed ikomplu jsaħħu lill-familji u l-ħaddiema. Dwar is-suq tax-xogħol il-Ministru Clyde Caruana rimarka li taħt amministrazzjoni tal-Partit Nazzjonalista fil-klassifika tal-att ta' nies jaħdmu fil-pajjiżi oħra tal-Unjoni Ewropea, Malta kienet fis-16 il-post u r-rata ta' tkabbir ekonomiku ma kienx taqbess 2% fis-sena. B'kuntrast, grazzi għal ħidma ta' Gvern Laburista fl-aħħar snin, dawn iċ-ċifri negattivi inbidlu f'dawk pożittivi. Grazzi għad diversi riformi kif l-ekonomija nsejħulhom supply side, dan il-gvern irnexxielu jagħti spinta lill-ekonomija li ma bħala. Sabiex wara issa diversi snin, 10 snin, fejn it-tkabbir ekonomiku ta' dan il-pajjiż kien jgħid jaqbeż bħala medja 8% kull sena, illum il-ġurnata għandna sitwazzjoni fejn meta nqabblu il-klassifika ta' dan il-pajjiż relatata ma' dawk tal-pajjiżi l-oħra fl-Unjoni Ewropea, mis-16 il-post tlajna fil-5 post, jiġifieri Malta għandha il-5 l-ogħla rata ta' nies li jipparteċipaw fid-dinja tax-xogħol. Is-Segretarju Parlamentari Andy Elul sostna li dan il-Gvern irriforma l-pajjiż mhux biss b'għajnuniet u benefiċċji iżda wkoll permezz ta' titjib fid-drittijiet tal-ħaddiema. Bħala gvern wettaqna biex intejbu il-kondizzjonijiet tal-ħaddiema u drittijiet tagħhom kif ukoll noħolqu għejxien ta' ħajja aħjar u kif bħala gvern riformista allura meta tieħu dawn ir-riformi u l-miżuri kollha f'daqqa jixhed biċ-ċar illi qed nilqgħu għall-isfidi internazzjonali u ndawruhom f'opportunitajiet. Fost l-oħrajn Andy Elul semma liġijiet bħal tal-work-life balance li tagħti 10 tiem leave imħallas lil missirijiet li huma kruċjali biex jingħata appoġġ lil ħaddiem. Fakkar li l-Gvern introduċa wkoll carers leave ta' 5 tiem għal dawk li jridu jieħdu ħsieb il-qraba tagħhom kif ukoll leave ta' 4 xhur liż-żewġ ġenituri.